Is-sit European Best Destinations semma lil Malta fost l-aktar 20 destinazzjoni sigura mill-imxija tal-coronavirus madwar il-kontinent Ewropew. Is-sit internazzjonali għal kif pajjiżna huwa sigur mill-imxija tal-coronavirus e kif Malta kellha 55 darba inqas każijiet ta' dan il-virus minn pajjiżi oħra Ewropej. Intqal ukoll kif Malta għandha ferm iżjed sodod fl-isptarijiet għal kull persuna milli hemm fil-Finlandja, fl-Irlandja u fir-Renju Unit. Semma wkoll kif il-pandemija kienet waħda limitata. Dan is-sit semma wkoll kif pajjiżna huwa moni b'baħar kaħlani u ċar daqs il-kristall li huwa tajjeb għall-lawm u għall-għadis. Is-sit internazzjonali semma wkoll li Malta għandha diversi bajjiet madwar il-gżira kollha. B'dawn l-attivitajiet jagħmluha perfetta sabiex tinżamm id-distanza soċjali minħabba l-imxija. Semma wkoll il-gżira ta' Tletoljiet jekk wieħed ikun irid imur għal kwiet fejn iddeskriva din il-gżira perfetta għal dawk li jħobbu n-natura u attivitajiet relatati mal-baħar. Intant sit awtorevoli ieħor Forbes poġġa lil bajja tar-Rivjera fejn tuffieħa fost l-aktar 10 bajjiet fl-Ewropa li hi meqjusa sigura wara l-lockdown impost f'diversi pajjiżi minħabba l-imxija tal-coronavirus. Bħas-sit ta' qablu l-Forbes semma kif din il-bajja hija sigura e kif Malta l-pandemija kienet limitata ħafna. Is-sit Forbes poġġa lil din il-bajja bħala s-sitt l-aktar bajja sigura u li fiha tista' żomm id-distanza soċjali. Din il-bajja ġiet deskritta bl-aħjar kliem u stieden lin-nies biex iżuru lil Malta li hija waħda mill-isbaħ destinazzjonijiet fl-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.